John Borg ta' 45 sena magħruf bħala l-Paddy tressaq il-Qorti u ġie akkużat li fis-sigħat bikrin tal-24 ta' Lulju li għadda barra d-Dar ċentrali ħepp u għeddet lid-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Il-kaz seħħ wara waħda mill-laqgħat tal-eżekuttiv li fiha d-deputati ribelli waslu lil Adrian Delia sabiex imur jieħu vot mill-kunsilliera. Jason Azzopardi qed jallega li dan il-partitarju ħepp għalih u ħireġ mid-Dar ċentrali. Wara din il-kommossjoni barra d-Dar ċentrali, Kien Jason Azzopardi li mar jagħmel rapport lill-pulizija fil-konfront ta' Borg, partitarju mill-istess partit tiegħu. Il-Qorti Jason Azzopardi kien akkumpanjat minn Tonio Zampa, persuna qrib l-eks Ministru Nazzjonalista Gatt, u serva bħala security għal Jason Azzopardi. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo, Jason Azzopardi xiet li meta ħareġ mid-Dar ċentrali wara l-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista, raġel bi flokk aħdar li ma kienx jafu qallu aħdar int, m'hawnx minnu aħdar daqshekk. Jason Azzopardi xiet li l-kelma aħdar u ma jeżaħħiex u hija kelma vera jibsa lih. Xiet li ma kienx jaf li dan ir-raġel uża dan il-kliem għalih. Fil-fatt, Jason Azzopardi xiet li lil dan ir-raġel staqsih int li qed tgħid. Id-Deputat Nazzjonalista qal li l-Paddy wieġbu iva għalik. Jason Azzopardi xiet li ġie meddet minn Borg meta qallu issa taraħ wiċċalla Jason. Azzopardi qal li ġie meddet ukoll għax qallu niltaqgħu jien hawn Jason. Jason Azzopardi qal lill-Maġistrat li hu ma jridx li John Borg imur il-ħabs minkejja li ressaq rapport fil-konfront ta' dan il-Partitarju Nazzjonalista. Għal John Borg l-avukat Mario mifsud fejn dan tal-aħħar staqsa lil Azzopardi jekk li l-klijent tiegħu qaċraħ id-Dar ċentrali. Jason Azzopardi baqa' jsostni li le. Jason Azzopardi kien assistit mill-avukat Chris Bużjetta, l-avukat fid-ditta legali tiegħu.